תיירני, לאט היירני, בשנמל שפטית על קוראץ' את הג'יבה תתמוש נפיג'ה, שפרום על ג'וט רנאץ' דאול תייניה, אייר סעליה, עם ויטני בתו ליל גרית ליל קולג'רה, יאו טאפ יאו ורה, עם ויטני בתו בלאלנזית Minem jibda kulhak chika tusha san juan tusha eslima tali bar al hat salitria sant andrea fu udna kbira ta shiqlu neitalia ta shin pingia l'invitim seba nibatu jen sentejec la tamen sfrejec mat mužlitin se del shihat Sidor tal mercha, bek halbom, limvit jisat. Dawk li tkellem, ul dawk li sellem, lil min tibissem wis jowftit. Muxa xħakni, lil min dejjaqni, ibatlu kol ħajsin l-abtit. Inti pupa tijaj. Kif jien? Tajba biex irrossok. Tridni irrossok. Iva sabiħ tijaj. Rossni wahda miak. Qabel nizzewġu. Uwejja pupu tijaj. Għandi aptit. Għandi aptit, karmni roħi. Għandi aptit nintras miak. Ġejt daw ramejt, skola tfal ħallejt, għal-kem issajjejt, rrit niddewa ta' xoftejt. Sħun tar-rim ħabbitna, kif dirajja ma' għaddejk, jersqu f'ditrejda u ċaċedejt. Mu, itlaqni Dal-mu mendivin xtaq li nistqarlek
Bosni Karmeli. Pise Maliki, Minar Perpetui, Istani Kollo Sawidne, Toi. Tissa Firjulitna, Nistano Roche Serkin, Ent Tilablinoli, Foilbei. Witche Carmelin, Tanjlu Kerubin, Min Alta Shadin Ritli Diha Quin Yoran, Jismek da Sirena, O Jembek Seumim Lin, O Miek Dijan Hosni Lin Chleit. Nachtul Kapila, Das kor binti, hod bessem, ukshaf snilek. Alfejn. Ax, aħna maħniex mis-sednin, għattiċ. Uġġejna xorta. Iva, ax aħna maħniex faħamme blow. Ara ma tagħmilixi waħda ma. Int ħalli f'idejja binti, dik naf kif immur maħħajin. Ma ftakar li Karmina ġlida tikola. Taħseb li ġejna, biex nitol. Ara minaw, dawx ġew jagħmlu. Itlu kemm qed nieħu gos. Li ġejtu? Ġejna qabel ċefejna l-invit. Aħjar li bl-arsini għax narma najjara bli għandaw li m'għandix il-dej? Ma! Thank you.
plus one? Equals two. Pros, Edgar, tiaj. Shandek, tider inquietat. Il-bajt. Il-bajt għat jinkwatoni. Reġa, ma kienx bajt? Għajd li gori tijaj. Kellimni fuq il-bajt tijak. Mistero kbir għalija kif qed jinxif lil-bajt Din taqol fil-axija li jħatħru mux bitċajt Tuż-żona taqol lejla qed jajbu ma nafx fejn Remblija u kbar daqskejla l-ruqqa ma tafxejn Daqsi lila jekk għandek ħila inħlift mal-bajt ma nilax Nejju ibes fil-qoxra libes imulli l-bajt man babas Ikelli najt karmina tisir unkis inkis Bixfida fija xena xkint bija u biprez fis Miskina tuwa xalfija tixlija kif ġiġi Haq il-momentu sija l-ruqqa ta' kindri Jew qed jilab li bijim dok ninu l-istraxnat Għalf li lis qed jaħbiju ma jafx mhux ingallat Tagħmilx bleħtu għax forsi rmejtu x'inkont imlaħlaq xurban Riħ ta' sija jingħadda f'hija jew nsejt li kiltu baħnan Dil-lejla qassa stretta u min imiss lil-bajt Bil-ħmula ma soġġetta sa' nurftu għarax qed ngħid La titmasħanx gorinu li tiżbel m'hemmx għalfejn X'jam bih il-bajtoninu għal-froġaj ma xtar tnejn Sħun kbir u mimli tajjub ir-raħal bħalu mawx Bekk li ħadd ma jajjin bajt bħalu ma jarrawx Xieħ Marija, din l-istqarrija, urlem u il-bes il-frak Trott id-żajjed, aħjar l-imbejjed, bittum naxif u warox xek Lill-oħtok trid tella, dal-waqza fuq l-artal Mix rafa din novella, ta' tiġi demirjal Ninsa l-noti kinsa kif jixreq li l-galli nar Nifrex sutti tibdex bil-butti u taħtan qed lawri nar Fittex il-bajt sa' niklu u dan mhux biż-żufjet Kulħadd tieħu kfejjilu kif tista' bdal-kurpet Jekk ninsa tobqaħħomli Tal-qruq għall-bajt samran Karmina tarmi jumli Memx frejjeċ fit-tigan Fritturi bla sajran Ta' gor il-bajt muzan Uff, fista sejn għalalu kulħat? Mama, ġiju nistednin, nasib ġiju bil-regali L-imbarazz messeket? Jibatilna tajba ibniħi X'nagħmel ma, ngħidulhom jgħaddu Iva ħa naraw ir-raċan xi se nitqannaw bih Thank you.
xrittu dan kollu eżis, dan ħabbu ta' qata fis. Nirringrazzjakom minn qalbi tal-ħsieb, mur erġa' iftaħ il-bib għar-regal. Sif nixi mazzun dak dajtu lek fit-tieċ. Dak tif bieta kristal mil-ħanu t-tonfu. Daw mort xrajtom mis-su. Sufi dan it-tabir. Grazzi sur perit. Isu xkora ta' smejt. Ġibna li fatta l-ħbib ħassa karmeli. Isbaħ mib tal-kazin. Botta ġewel kamrin. Wat faċen tal-ħin. Naħseb fejn kont, għandik. Tajba din, mhux larusa u għada se tkun marti wkoll. Għajli x'inqala issa dejjem b'xi ħaġa. U xi tridu jinqala? Dejjem hawnien waħdi, isni m'għandi l-ħadd. Per, ma nibdewx, għax din kull darba tagħmilili, kull meta mur għand Karmena. Dak li semmani fil-ħus! Imma jkollok tifilħu ta' għax tajt x'tajt lila ser niżewweġ. Niżla l-pressjoni! Ħoft titmelħ mal-għarri tellaħħilek. Kemm ma sib ċorti ja ħassra. Ma sibċorti, jisek reġina u ġew. Ħares qed inkellmek, jaqul ġinel. Dak li sejjer tagħmel, isplim fell. Dan l-aħħar ċans li
tidħolx fit-tnew. Ma niflax narak madjula donnak mismut. Ixsek tal-but xi kemm stordu. Aqta dak is-sinek tieħli l-vittor. Forsi se bibijaw lil-kirgor. Dan l-aħħar klim li jedlek tirrepetix. Asli din ħabta u sabta tiffittanix. Ġifku fl-aħħar ser jiżewweġ taqbel jew le. Fittex l-estili kikratet. Oħti hija tagħmel xek. Ħajtu kulħadd jgħix. Tinbiħ kollha l-baqra bek. Lili ħalli ngħix. Ħares qed inkellmek ja Purġinell. Ix li sejjer tfattar evita twell. Ma dik li se tit sbor fija kankru mill-kbar. Ifhem ma dik li stroma ma tkunx aħjar. Sonta dejjem sit mifruxa b'lat kiltu sħun. Issa li x'jaħtas jista' jkun. Jonqos biex tindaħal ħalqek imlih. Dik tixxobloq flusek u tixħih. Inti b'qa' idek f'idek ħaddija l-wirt. Taf li din qalbi dajfa siqikom tksirt. Ma taħmix la xara u sufa ta' karmelin. Lanqas il-baq fil-komodin. Inkallata b'lebda ħajr. Impestata d-dar. Tija dellek taħbi trab. Taħti twabed bar. Taħli bajda f'titzalzet. Naħleb li ma taħfx. Bliku d-doqtlok ta' sorbet. Marjejt li ma jax. Fħalqek il-velenu tefa San Paul. Moħok ejjeċ jaten keċċa d-dawl. Lil-karmelin inħobba mara tassew. Bimħabbati xuxi bimimli jaxlew. Għajma finta xeja l-ura ġej ħasħasin. Naqbel mi jekter nifjura maħt ġizmin. Baċi f'kismani xħasħasin. Waħda din kollox ġej ħażin, gore fejnu? Mhux xi lab mal-bajt? Noqbatu nifqaħħomlu dawk il-bajt, gori! Gori ejjalaw għax irridu morru għattiċ, issa! Oh, bħala s-sander bajt fedejja! Ejjalaw qed ngħidlek, ħaqqa l-bajt, jien irid nissewweġ illum mhux għada! Naħseb aħjar tinsiha s-sies, għax dak meta jkollu l-bajt fideh. Moħu ma jkollu xejn aktar. Żgur seħtu niġirin, imma niżewweġ intaf. Goru mingħajru niżewweġ ċorta. Thank you.
tkellimx minn għajnek, fuq l-artal jien mantellekx. Stenna ftit sen għajnek, jekk miż-żewġa ma narrakx. Appistili, tellajtili, tal-andropawż għal-fawra bżar, dasta gori f'Gallinar. Absidilna, tellajtilna, anke'l-bena fuq l-atoll. Marret, ix ikwitaw, xġara, għalfej għed nħosnijek, strampu nkwitaġ daqqa wahda. Mama, fejn int? Miskina ummi. Niftakar tfajjel żgħir fil-bitħa, il-blalen taċċarruta u bċirku tal-ħadi. Il-lab fid-daw tax-xemx panquta ħabibtu biss il-ħuta li ċassat ħares lej. Weħedna ommi u jien stejjer tajt ta' mod iż-żmien. Missir li ma rajt, qatt li ma semmih maħar. Rabbitni, dil-om li qatt ma nsidni f'qar. Minsbih safilaxija, jienu ifis. San kissin kiss jitħol, il-lejl tad badijiet. Ġin jaba sew il-ġo, ur qadna blamma. Xini taħmela u barra me l-istaxin it-farfir? Inti staġaj t-farfar me la mandekx taħmel jew? Xieġra lek issa Karmena? Maħabtux il-rigal? Xietri taħktar issa? Daż
Ma' dik għandha ftit-taqbad illum. U tgħid mhux ġejja laqbad lilkom! Is-sandil minn laqbad hi għand il-Paċifiku u fih naqbad taħ ngħidli! Mela li għandek għawdih u lilna ħallina bi kwietna aħna nies tal-unur! Idħil ġewwa ma! Mela x'nagħmel ma nidħol ġewwa! Isniex qed nibża minna! Jina għom ser nibqa fil-gallarija il-farfa. Tussin dikka mistek tejt, għanqas li ma nafekx li jilek. Ma għalli jasserin għala l-inkwiet. Jina għom ser nibqa fil-tiqa niħosa l-isfazzjar. Għalli għom ma għajja niflu l-ġewa. Min għandu l-għali, ikompli jzidu. Aħarġu jamdej in. Imdejqa in. Ma idħol ġewa. Imdejqa in dak il-raġeli maħxa xlandek, jew li kellek. Jinsen nizzewweġ hi! Ma jitħoġu, għandil tirsin tal-ifamf! Issa se tizzewweġ? Xbajt bo! Ma, bizzejjed! Be hard, kid.
Tylko bam habla minia zardaj hol. Stydno listopada barra, listacjoni jest. Kul giornaliste jest tarra, post list arry jest. Da pyszta seklu dal millennium. Masuk ma du ma teatry. Del puntata ti clipi c'è cande che c'ha. Bakaljała, skąd to kiedy trwała, dalej zbatycznej, a tak po leskol. Rąfalu arta la rusa, rostal mi stydny, mile szurtia plisej busa, patrzy w kola mory. Zapiszcza se plutal milenium. Minha farsa sufre tata me pa. A domina e se te faccia le colpa. Da tua specia marlo a